Hekk kif resqin lejn il-festi tal-miliet, żmien festiv li matulu jiżdied mhux ftit ix-xiri tar-rigali, tniediet app li se tkun qed tagħmel il-ħajja tax-xerrej ferm aktar faċli. L-app bl-isem ta' Locate se sservi ta' pont bejn il-konsumatur u n-negozjant hekk kif se tarraf lix-xerrej x'negozji għandu madwaru jekk humiex miftuħin u x'tip ta' oġġetti jbiegħu. Rodney Testa, wieħed mill-fundaturi, assigura li l-konsumatur se jibbenefika minn dettalji korretti u attwali. Il-konsumatur l-ewwel ħaġa jibbenefika minn dettalji korretti, attwali dak il-ħin u servizzi oħrajn bħal illi l-app tista' twaslek sa quddiem il-bib ta' dak in-negozju. Barra minn hekk ukoll l-application tagħti spunt u tagħti spazju biex kull kumpanija tista' tidvertajża tirritlama l-events li jkun ħajkollha. Barra minn hekk ukoll il-kumpanija għandhom il-faċilità li joffru vouchers għal konsumatur biex il-konsumatur jibbenefika minn xi skonti jew affarijiet oħra li l-kumpaniji joffru. It-tnedija saret f'ċentru kummerċjali f'Taslima, lokalità li tiġbed lejha eluf ta' Maltin għax-xiri. Ix-xogħol fuq din l-app da maddej madwar sentejn li matulhom il-fundaturi Rodney Testa u Alexia Mallija iltaqgħu għal diversi drabi mal-gvern biex jiksbu l-għajnuna neċessarja. Il-prodott tagħna jagħti opportunità li kull forma ta' negozju irrilevanti mid-daqs u anke entitajiet governattivi u mhux governattivi biex jesponu lilhom infushom fuq plattaforma diġitali. Bekk il-konsumatur minn fuq il-mobile tiegħu allura fil-kumdità ta' fejn ikun jista' jfittex l-informazzjoni u jsib fuq l-application tagħna id-dettalji kollha relatati ma' dik l-azzjenda. Minkejja li l-app għadha kif tnediet, kienu bosta negozji li wrew interess li jkunu parti minn dan il-proġett innovattiv. Fosthom Christopher Xiberras, negozjant li kien minn tal-ewwel li ssieħeb ma' Locate. Hija tajba bħala app għax dak li jkun flok jisqasil in-nies biex isibuk u forsi jagħmluhom post ħażin jibgħu post hekk online bad fit-tiext u sabuk fejn. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri faħru x-xogħol li sar fuq din l-app u saħħu li se jaħdmu biex iktar imprendituri kollhom opportunitajiet bħal dawn.